Aktar minn 130 organizzazzjoni benefikaw minn investiment aktar minn 370,000 euro sabiex isaħħu l-ħidma tagħhom maż-żgħażagħ u joħolqu inizjattivi ġodda. Dan tħabbar waqt ċerimonja organizzata mill-Aġenzija Żgħażagħ fejn preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari Keith Azzopardi-Tanti. F'din iċ-ċerimonja ġew mħabbra żewġ skemi ta' fondi ewlenin, boost tal-organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ u Musical Tuition for Young People in Band Clubs għal Każini. Is-Segretarju Parlamentari tkellem dwar dawn il-fondi. Sabiex ngħinu lill-laqdiet volontarji u mhux governattivi komplu jimplementaw iktar proġetti fiħdan li bliet u l-irħula Maltin, qegħdin inkomplu nsistuhom permezz ta' għotja finanzjarja. Mhux lanqas aħna nirrikonoxxu l-ġid li jsir fost iż-żgħażagħ Maltin u Awċejn u għalhekk qed inkomplu nixprunaw din il-ħidma l qudiem. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma faħret l-impenn li qed juri l-Gvern biex jagħmel dawn il-fondi aktar aċċessibbli u bla burokrazija żejda. Il-President tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda Noel Camilleri qal li dan l-appoġġ mhux biss jgħin biex niżguraw futur b'saħħtu għall-banet, iżda jkompli jrawhem iż-żgħażagħ tagħna fil-valuri tal-kultura, dixxilpina u komunità.